Il-Kunsill Lokali tal-Birgu għamel xogħol ta' titjib u tisbieħ fi spazju rikreattiv fi triq Sandwardu. Dan sar b'investiment ta' ftit aktar minn 40,000 euro permezz tal-iskema finanzjament għall-iżvilupp u t-titjib fil-kundizzjonijiet tal-playing fields fil-lokalitajiet f'Malta u f'Għawdex. L-iskema kienet varata fl-2022 mid-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. L-għanewlini ta' din l-iskema u li l-Kunsilli Lokali jkomplu jsostnu l-importanza tal-isports u tal-rikreazzjoni li huma żewġ fatturi importanti li jkontribwixxu għal kwalità ta' ħajja aħjar favur is-saħħa u l-ħarsien tal-individwu. Spazji rikreattivi fil-qalba tal-lokalitajiet huma riżorsa importanti li jippermettu u jħeġġu dawn il-fatturi. Dan il-proġett kien jikkonsisti minn tapit tal-lastu madwar l-ispazju kollu u mhux taħt it-tammir tal-bandi biss, grata fid-daħla tal-bandi u CCTV cameras għal aktar sigurtà. Saret ukoll sistema ġdida ta' dawl u twaħħlu qalbli u bosos ġodda waqt li l-Kunsill Lokali xara apparat apposta għaż-żamma u l-indafa tal-post. Is-Sindku John Boxall qal li permezz dawn il-fondi addizzjonali il-Kunsill seta' jkompli jinvesti favur aktar sigurtà u aċċessibilità u fiż-żamma u fil-manutenzjoni ta' dan l-ispazju rikreattiv. Bis-saħħa ta' din l-iskema li nsebħu l-ispazji pubbliċi, il-Kunsill Lokali tal-Birgu kompla biex jirranġa din l-unika playing field li għaw fil-lokalità tal-Birgu. Waqt żjara f'dan l-ispazju kreattiv, is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali, Alison Zerafa Ġifelli, faħret l-impell u d-dedikazzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Birgu favur dan il-proġett. Qalet li l-Kunsill Lokali jafu l-aktar bżonnijiet tal-lokalitajiet rispettivi tagħhom u għal dan il-għan il-Gvern jibqa' jagħtihom fidhom dawn l-allokazzjonijiet u r-riżorsi meħtieġa. Dan huwa spazju rikreattiv frott il-ħidma tal-Kunsill Lokali tal-Birgu li mhux biss ħoloq u bena dan il-playing field imma wkoll ra kif jagħmel użu tajjeb mill-fondi addizzjonali permezz ta' skemi maħruġa mid-Diviżjoni għall-Gvern Lokali sabiex iżomm għada tajba dan il-playing fields biex ikompli jitgawda mit-tfal Maltin u Għawċin.